Munzelli ta' trapp, żibel mitluq fin-nofs, ramel, ħofor u trapp itir fl-arja. Din hija r-realtà ta' kuljum għal għexieren ta' familji li jgħixu fl-inħawi magħrufa bħala tal-Qattus f'Ħalaxa. Fil-bidu ta' Ġunju kien beda x-xogħol fuq it-toroq ta' dawn in-naħat fejn kienu saru numru mit-toroq żgħar fil-periferiji. Madankollu 8 ġimgħat ilu, ix-xogħol waqaf ħesrem bit-tarmak ġdid jidher li waqaf fit-tarf ta' triq u fit-triq li jmiss kollox huwa żdingat u mitluq. Issa kull ftit jiem f'dawn it-toroq jiġi l-Bowser u jitfa' ilma biex jaqta' ftit mit-trapp. Trapp li meta jinxef jibda jtir ma' kullimkien u jimla d-djar, il-garaxxijiet u l-karozzi tan-nies. One News irċieva qatt tal-menti minn dawn ir-residenti illi qalu li dan mhuwiex aċċettabbli. Saħansitra l-istess residenti fosthom dawk ta' triq San George u ta' triq it-Tumbrella qalu li meta staqsew x'ġara ingħat lilhom li l-kuntrattur waqaf mix-xogħol temporanjament għaliex bħalissa hemm aktar toroq importanti x'jitlestew. Resident partikolari li ċempel One News qal li meta l-Prim Ministru jiltaqa' mal-emigranti li jifirħulu dwar it-toroq ġodda li qed jagħmel għandu jibagħtu miżuru t-triq tiegħu ħalli jkunu jistgħu jaraw ir-realtà sħiħa f'dan il-pajjiż.